Rio de Janeiro se jsiru l-Olimpjadi, logħob li qed isir għall-ewwel darba fl-Amerika Latina. Preżenti f'Rio hemm ukoll il-kontinġent Malti magħmul minn 7 atleti. 120 sena ilu saru l-ewwel logħob tal-Olimpjadi. F'pajjiżna għandna ġurnalist li ngħaqad mal-lista tal-100 ġurnalist fid-dinja li l-aktar attendew għall-edizzjonijiet tal-Olimpjadi. Qed nirreferu għal ġurnalista Media Link Communications, Charles Kamenzuli, li se jkun qed jattendi wkoll għal din l-edizzjoni tal-Olimpjadi. Edizzjonijiet, kull edizzjoni hija differenti, ġifieri il-kulturi ta' kull belt li torganizza l-Olimpjadi huma dejjem differenti. Wieħed jista' jara wkoll l-iżvilupp li sar bejn edizzjoni oħra, ġifieri bejn l-edizzjoni tal-1984 l-ewwel waħda li kont f'Los Angeles għallum anke jekk tara tagħti każ il-mezzi ta' sigurtà, il-mezzi ta' xandir, it-teknoloġija kif żviluppat, ġifieri l-edizzjoni huma kollha differenti. Charles Kamenzuli tkellem ma' Net News dwar l-aktar episodju li jiftakar tul l-edizzjonijiet kollha tal-Olimpjadi li attenda. Huwa sinifikattiv tara l-Muhammad Ali meta xel it-torċa Olimpika f'Atlanta fl-1996 daqstant ieħor l-inċidenti li kienu seħħew f'Atlanta meta kienu mietu xi persuni fil-villaġġ tal-medja kienet poġġiet bomba jidher li kienu mietu 2 jew 3 min-nies, anke din reperkussjoni tagħha li sa sentejn wara kont ġejt ikkuntattat kienu irtiraw l-accreditations ta' kull min kienet fil-post, jiena nsertajt kont wieħed minnhom u baqgħu l-investigazzjoni sakemm il-każ sentejn 3 snin wara. U mill-edizzjoni ta' din is-sena f'Rio, x'se jkun qed jistenna bħala ġurnalist tal-isport? Naħseb l-attenzjoni tiegħi tkun ukoll fuq l-atleti Maltin. Kollox hemmhekk ser ikun hemm 7 atleti Maltin. L-attenzjoni tibqa' fuq William Ketkuti. William Ketkuti ser ikun fir-raba' Olimpjadi tiegħu. Iċ-ċerimonja tal-ftuħ se ssir fl-Istadium Maracana u mistennija tiġi segwita minn miljuni kbar ta' telespettaturi madwar id-dinja. B'kollox f'din l-edizzjoni qed jipparteċipaw 206 pajjiżi, kif ukoll tim magħmul minn atleti refuġjati. Attrazzjonijiet speċjali f'din l-edizzjoni se jkunu l-golf u r-rugby.